Il-promenadu l-infrastruttura tax-xatt ta' Wittelain sa jiġu riġenerati. It-tnedija ta' dan il-proġett li sa jsir b'investiment ta' 18 miljun euro minn Infrastructure Malta saret f'konferenza tal-aħbarijiet f'Wittelain stess. Matula intqal li r-reġenerazzjoni tinkludi xogħol fuq kilometru u nofs mill-Knisja Parrokjali sal-eks Lukanda Ġerma. Il-proġett sa jkun ikkomplementat minn terminal ġdid tal-Fast Ferry li jaqqat lil Wittelain mal-Belt Valletta. Il-professuru statistiku Vincent Marmara stqar li minn studju kummissjonat minnu għal Pliskalin riżulta li 3 residenti minn kull 4 u rewruhom lesti li jużaw dan is-servizz. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet qal li l-proġett għandu li jqajjem din il-lokalità fuq tagħha. Qed nippruvaw naraw li area illi għal ħafna snin forsi ma tajniex kasa daqs kemm kien jixirqilha, illum il-ġurnata sa naraw li jiġi riġenerat. Mhux il-promenad biss għax bejna mill-Bajja ta' San Tomas hemm il-fajtata di katina oħra mill-proġetti kollha li qegħdin naraw li verament nirriġeneraw dik li hija Marsa Scala Wittelain. Il-Ministru Bonnet qal li bil-Fast Ferry qed jiġi kkalkulat li f'sena sa jsiru 22,000 vjaġġ anqas bil-karozza min-naħa t'isfel ta' Malta għall belt li jfisser li sa jiġu frankati ma' 76,700 litru ta' fuel. Il-Ministru Bonnet qal ukoll li s-servizz tal-Fast Ferry mistenni jibda jintuża minn 2 miljun ruħ fis-sena. Indirizza l-konferenza tal-aħbarijiet anke s-Sindku ta' Wittelain Mario Calleja li qal li dan il-proġett sa jkattar ħafna ġid fil-lokalità u mistenni jdawwar aktar ir-rota ekonomika. Proġett li huwa sabiħ immens, proġett minkejja l-fatt li huwa ta' tisbieħ ħajkun ta' għajnuna kbira anke għar-residenti kollha ta' Marsa Scala. Għaliex wieħed se jifranka l-flus, ħajbqa' ħafna iżjed flus il-but, ħajfranka l-fuel, ħajfranka l-wear tal-karozza, ħajfranka l-emissjonijiet mit-toroq biex inti tmur minn hawn sal-belt. Is-Sindku ta' Wittelain qal li r-restawr tal-Arkati minn fejn sa jibda jopera l-Fast Ferry sa jibda mill-ġimgħa d-dieħla stess.